Bil-lum xtaqt nkellem kon ftit fuq l-istaġun tal-kaċċa, tal-rebbija u fuq il-numri, għaliex nemmen illi il-numri ma jgdbux u min-numri jina nista' noħroġ opinjoni imma n-numri jekk nagħtihom lok inti stess tista' tasal informazzjoni għal ġudizzju waħdek stess. Mela, ħanibdew bil-numri li forsi diġà smajna. Din is-sena minn 7395 kaċċatur minħabba illi hemm numru minnhom mhux ħajtħallew joħorġu, għanna 6148 kaċċatur li jistgħu joħorġu għas-summien. So smajna 6148 kaċċatur. Iżda minn dawn għandhom kwota ta' 5,000 summiena. Nirripeti, 5,000 summiena li ser hemm inqas summien li jistgħu jinqabdu minn kemm hemm kaċċaturi. U għaliex il-kwota hija importanti? Il-kwota hija importanti għaliex jekk tintlaħaq il-kwota, il-kwota tista' tintlaħaq anki fit-tielet ġurnata tal-istaġun. Jekk tintlaħaq il-kwota, il-mument li tintlaħaq il-kwota, l-istaġun jalaq. Jalaq dak il-ħin, jfisser mal-5,000 bum staġun magħluq. Sawa jfisser tista' tintlaħaq bejn mill-bidu jew kważi fl-aħħar tal-istaġun, imma tista' wkoll tintlaħaq jekk hemm bżonn jaqbduhom flow il-ġurnata. Dan huwa punt importanti. U nitlobkom tiftakru anki għall-informazzjoni li ħa nuża in-numri l-oħra li ħa jintużaw iktar qudiem. Mela ħa nsemmu numri oħrajn. Kif forsi diġà smajtu wkoll, minħabba d-derogi li jeżistu, mal-ammont ta' kaċċaturi li joħorġu jrid ikun hemm numru ta' pulizija li joħorġu magħhom biex jissorveljaw li dawn qed josservaw il-liġi. Jfisser għal kull kaċċatur ikun hemm numru ta' pulizija. Mela, minħabba dak il-numru li jiena semmejt, sewwa 6148 kaċċatur, dana l-istaġun li huwa miftuħ bejn l-10 u 30 ta' April għal dawn il-21 ġurnata, kuljum minn filgħodu sa nofsinhar għall-ewwel seba' sigħat, dan jrid ikun hemm 42 pulizija bejn Malta u Għawdex, 42 pulizija għal dawn is-seba' sigħat għal 21 ġurnata. Minn nofsinhar il-quddiem sat-8 ta' filgħaxija, l-istess bejn l-10 u 30 ta' April, inti rid ikollok 4 pulizija kuljum għal dawn li 21 ġurnata. Imma s-sorveljanza ma tiqafx meta jaqaf l-istaġun, imma la darba nkunu ftaħna l-istaġun, la darba nkunu qabadnilhom il-lubliba tal-kaċċa, għall-parti eżatt ikunu qabdilhom il-kilba d-dem, mela mbagħad irid ikun hemm. Iżjed ġranet meta l-pulizija jibqgħu joħorġu jaraw illi m'hemm xorta qatt ikun hemm kaċċa wara li jkun għanaraq l-istaġun. U bejn l-ewwel ta' Mejju sa 19 ta' Mejju għandek ovvjament ġurnata sħiħa illi l-pulizija jridu jkunu hemmhekk jissorveljaw. Sewwa għandek 23 pulizija. 23 pulizija illi dawn it 23 pulizija għandhom ġurnata sħiħa jissorveljaw madwar Malta u Għawdex. Mela jiena kieku kelli not is-sigħat ta' filgħodu, is-sigħat ta' warn nofsinhar, is-sigħat kollha bejn l-ewwel u 19 ta' Mejju, taf kemm il-sigħat ta' pulizija ħa jitilgħu biex jissorveljaw dawn is-6148 kaċċatur? Jitilgħu għal 13,400 sija, biex ikunu preċiżi 400 wieħed. 13,400 sija illi apparti l-ispejjeż tas-sara, tal-overtime, tal-karozzi, tal-fuel, tal-mobiles, ma ninsew il-flus għaliex dan il-pajjiż huwa sinjur ħafna u bħalissa m'għandniex bżonn il-flus biex nagħtuhom lil-min qed jispiċċa bla xogħol ma nistgħu ninvestuhom f'dana. Apparti dan. Dawn il-13,400 sija qed jidin qegħdin hemmhekk qed jintużaw biex jissorveljaw dan is-6148 kaċċatur minn flok qegħdin barra jaraw il-problema tal-COVID, jaraw li m'hemmx gruppi ta' nies iktar minn tlieta, jaraw li l-bajjiet mhumiex iffullati, il-pjazzes mhumiex iffullajati, illi nies fil-kwarantina qed jiżommuha, minn flok qed jagħmlu dan kollu qed nużaw iżjed ir-riżorsi tal-korp tal-pulizija għal dawn. Se jekk dan hux ġust jew le, inħalli f'idejk biex tiġġudika. Issa, ħa nagħtikom ftit iżjed numri, ma qabel hekk
Inti forsi wieħed jistaqsi mistoqsija intelligenti u tajba ħafna. U l-mistoqsija tkun imma l-kaċċa fir-rebbija għalfej issir, għalfej infetaħ l-istaġun. Dejjem intkom tgħidu aħna illi dan huwa l-agħar żmien li toħroġ tikkaċċa li ikunu qed jipassu biex imorru jbejtu biex jagħmlu l-friħ biex ikun hemm il-kontinwità tal-ispeċi għalfej qed jinfetaħ l-istaġun. Mistoqsija tajba. U ir-risposta hija faċli. Ir-risposta hija għaliex fil-ħarifa li għadda, il-kwota li kien hemm fil-ħarifa li għadda ma nqabdix għal da stand la darba ma nqabdix seta' tinfetaħ deroga għar-rebbija li jmiss. Isser tant ma qabdux il-kaċċaturi summien illi nistgħu niftħulhom l-istaġun ta' 21 ġurnata biex jaqbdu issa dak illi ma qabdux fil-ħarifa. Sowa, dak li ma qabdux Settembru, Ottubru, Novembru, dak li ma qabdux dak il-perjodu, issa ħajqabduhom f'dawn il-21 ġurnata tissa. Mela, imma wieħed forsi mbagħad jistaqsi imma l-informazzjoni dwar in-numru ta' kemm inqabdu summien, għaliex ovvjament kif semmejna, jekk il-kwota tintlaħaq jew tintlaħaq, l-istaġun jingħalaq immedjatament. U l-informazzjoni ta' kemm qed jinqabdu summien, minn fejn ġejja? Min qed joħroġ biha? Wieħed forsi jsaqsi forsi jsir xi analiżi mid-WBRU. WBRU huwa dak il-unit illi anki legalment ingħata lil Clint Camilleri sewwa illi jinserta li huwa wkoll kaċċaturu nassab. Jifisser ma nassumi li ma tagħmilx differenza li jkun kaċċaturu nassab. Imma din id-deċiżjoni ssir pereżempju għaliex forsi WBRU titlob l-istatistika ta' kemm ġew importati skrataċ f'Malta jew kemm ġew mamulin skrataċ f'Malta u ngħidu b'probabilità illi wieħed minn kun erba' jaqbdu għasfur għaliex dawn ma tantx għandhom mira tajba għalhekk jaħlu tlieta forsi jaqbdu wieħed u ssir analiżi u nqabblu l-ammont ta' skrataċ ma kemm ġew dikjarati għal safar. Le, dik wisq komplikata, wisq komplikata, wisq komplikata. Di ma nitflux f'dawk l-affarijiet, kbir, ma nitflux f'dawk l-affarijiet, dawna ħaddiema tal-gvern li għandhom ħafna iżjed affarijiet importanti x'jagħmlu. Forsi hemm xi app, hemm xi mobile app, biex dawna ma ninsewx li kull center għam minn kull wieħed tnejn u iżjed mhux euro jew 10 euro ta' jiswa l-belli liri, biser ta' fordja mobile smartphone. U forsi il-kaċċaturi għandhom smartphone, mobile app, eżatt kif joħorġu mid-dar irridu jixallu ħax dan fl-aħħar mill-aħħar, dan għandu arma, jiena, probabbilment. Bħalek ma nistgħux noqogħdu nduru barma fil-kampanja, barma fil-but tal-karozza. Jiena, noħroġ individju. Mela forsi għandhom mobile app u il-dawna bil-geotagging il-pulizija jafu għara f'dan il-wit skont il-geotagging bħalissa suppost għaw tlet kaċċaturi. Immet nara ħamsa, dawna kif għaw tnejn zejda u mux mandomx il-mobile app mix għaw u forsi jistaw jinqabdu ek u billow li jiddikjaraw jafsu fuq il-mobile app eżatti kif qabdu summiena. Le, dik hija teknoloġija illi wis avvanzata wis avvanzata, mux ħajkunu kapaċi jagħmluha, nkunu qed niddiskriminaw. Le. In-numri jiġi jiena tagħna mill-kaċċaturi stess. Il-kaċċaturi jibgħatu n-numri ta' kemm qabdu huma stess. U huma qed jissorveljaw ilhom infushom. Sawa. Fil-fatt, ħalli ma nippruvawx ninsinwaw xejn għaliex dejjem aħna tal-Bird Life dejjem ninsinwaw illi dawna naqraw in-numri. Fil-fatt, il-ħarifa li għadda kien hemm 10,615 il-kaċċatur il-liċenzjat. 10,615 il-kaċċatur il-liċenzjat. U dawn il-10,615 il-kaċċatur, taf kemm qabdu summien? 103. Inqas minn wieħed fil-mija. 103 f'staġun sħiħ. So, m'għandi l-ebda dubju illi kollha ddikjaraw dak kollu li qabdu.
kollha ddikjaraw, kollha ddikjaraw. Fabri li għadda, fir-rebbija li għadda, ta' s-sena li għaddit, kien hemm 7555 kaċċaturi liċenzjat. Taf kemm il-summina qabdu? 1070 summina. Sissa il-kwota qatt ma tlaħqet, qatt. Ta' qasviċin, jfisser 103 ma nafx għalfejn ħarġu jiena, 1%. Mela, bib jekk dawn in-numri għalik ma jagħmlux sens. Ma jagħmlux sens. Forsi għal-politiċi tagħna jagħmlu sens. Forsi għal-kabinett għal-Prim Ministru jagħmlu sens. Forsi għall-ornis illi huwa pupazz tal-gvern u b'responsabbiltajiet ngħidha, pupazz tal-gvern li ma jagħmel xejn fuq bażi xjentifika li ma jarax li jara dawn in-numri u jinnoddja u jgħid illi huma ġustifikati u ma jiċċallenġjahomx u ma jagħmel xejn biex jiċċallenġjhom. Sowa, forsi għal dawk jagħmlu sens. Imma għal min jaf jaqra in-numri, għal min għandu para jnejn u jista' u par widnejn u jista' jisma' qed jirrealizza bħali illi dawn in-numri huma gidba fil-wiċċ, huma gidba fil-wiċċ illi mhijiex aċċettabbli. Issa jekk ukoll huwa aċċettabbli għalik illi bħalissa fi żmien il-COVID il-Gvern iddeċida illi juża 13,400 sija tal-korp tal-pulizija tagħna biex jiġri wara 6,148 kaċċatur minn flok qed jgħinna naħkmu u nerbħu fuq din il-marda kifra u qattila li għaw u għażilna il-voti fuq is-saħħa tan-nies, jekk għalik kif għalija ma tagħmilx sens huwa l-ħin li inti tissieħeb mal-birdlife. Huwa ħin ukoll li jekk ma tista' ukoll isir supporter tal-Birdlife b'sempliċi 3 euro. Jew tagħtina donazzjoni biex aħna nkomplu naħdmu biex din dawn l-affarijiet illi ma jagħmlux sens, illi huma gidba fil-wiċċ, illi huma insult lejn l-intelliġenza tagħna, insult kemm il-kaċċaturi, kemm il-politiċi illi aċċettaw dan, insult lejn l-intelliġenza tagħna. U għalhekk importanti li inti tgħin tissieħeb mal-Birdlife. Grazie.